24 sija wara li dan l-istazzjon żvela taħwit kbir fil-fondazzjoni għall-iskejjel ta' l-FTS, l-istorja tal-kap eżekuttiv u r-riżenja tiegħu kienet konfermata b'istqarrija minn Kastilja. Dan wara li aktar kmieni matul il-ġurnata fl-unika attività li l-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo kellu huwa ħarab mill-medja u ma tax l-opportunità li nistaqsuh dwar dan. Riżenja ta' Mario Gaffa mill-FTS daħlet fis-seħħ il-ġimgħa li għaddiet fil-15 ta' frar. Din hija t-tielet bidla ta' uffiċjal fit-tmexxija tal-FTS taħt amministrazzjoni ta' Gvern Laburista, bl-aktar każ li jispikka jkun dak ta' Filip Rizzo u kien warrab wara li rapport ta' każ ta' korruzzjoni bil-kanvażer ta' Evarist Bartolo, Edward Caruana. Mario Gaffa kien ilu bis-sena u nofs f'din il-kariga wara li s-CEO preċedenti Rej Flasha kien iddikjara li ma jixtieqx ikompli ma li jispiċċa t-terminu tiegħu fl-2017. It-tibdiliet spissi fih dan din il-fondazzjoni huma sintomatiċi mal-falliment tal-istess FTS li fost oħrajn falliet il-weda tal-gvern li jibni skola ġdida kull sena. Fl-ittra ta' riżenja tiegħu Gaffa fost oħrajn jirrimarka li jinsab onorat li d-disin tal-iskola primarja tal-Imsida jinsab fi stadju avvanzat minkejja li din l-iskola ilha mweda snin u x-xogħol fuqha għadu lanqas biss beda. Dan kien konfermat fil-Parlament fejn il-Ministru Evarist Bartolo meta mistoqsim il-kellim tal-Oppożizzjoni Clyde Puli iddikjara li l-FTS se tappella minn deċiżjoni li l-binja tal-iskola tkun skedata. Qabel tinqata' d-deċiżjoni, ix-xogħol fuq l-iskola lanqas biss jista' jibda. Gaffa jiftaħar ukoll fost oħrajn bl-estensjoni tal-iskola primarja tar-Raba Tawdex u taż-Żejtun, żewġ skejjel oħra li ilhom imwiegħda snin u li x-xogħol fuqhom waqa' lura sew. Biss fl-iskola taż-Żejtun saħansitra se jintefgħu l-istudenti fil-containers, kwistjoni serja li l-Ministru biddilha f'ċajta. Ministru Bartolo, l-iskola tal-Imsida meta titlest? Oġbok il-container illum. L-iskola tal-Imsida ma se tgħidli xejn? Tgħidli xejn fuq l-iskola tal-Imsida? Ngħidlek fuq il-container. Il-problemi fl-FTS huma biss riflessjoni żgħira tal-falliment fis-settur tal-edukazzjoni f'Malta, fejn fost oħrajn insibu diversi direttivi mill-MUT u l-UPE li għadhom fis-seħħ, ħafna minnhom kaġun tal-abbuż fil-konfront tal-edukaturi.